Għadu maddajin l-investigazzjoni dwar il-pakket bomba l li indbatit l-Filip ċini ta' 60 sena ħal ormi marruf bħala tal-bżar. Kawza tal ta isplużjoni ċini sofra ġiħi seri liħal fil-periklu tal-mewt. Minn aktar stħarriċ li il Favorite News jirriżulta li matul il-ġurnata tal-ħamis, il-membri ta' l-Ordinance il Explosive Disposal immeċijam minn major Jeffrey Cormi kienu għat jissoktaw baktar eżamid forensiċi fuq il-pakket bil-lan li konfermat it tip ta' splussiv l -intuza. Sorsi li tkenu ma' favorite news għalu li l-proċess jista' jkun wieħed twil e kif l forensiċi jistgħu jdumu biex joħorġu b'xi riżultat. Madankollu l-istess sorsi għalu li mhux jeskludu li t-tip ta' splussif huwa TNT li huwa splussif qawwi ħafna u kapaċi joqtol kwa persuna. Kawza tal esplozjoni ċini tilef il-pala ta' idu xellogija fil-waqt li sofra ġriħi seri f'wiċċu, f'zaqqu u f'sidru. Il-bomba li kienet fiktib tpoġġiet fuq l-adba tal-familja ċini fi Triq Sandwardu ħal-Ormi. Nifmu u il-Polizija mid departimenta tal-Investigazzjoni Kriminali meċxija mill-Ispettur Silvio Valletta et jazaminaw il-kidba li kienem fuq il-pakket bil kliem tu Filip Fram Doris. Al-kem Mart Ċini jisima Maria Dolores il-mara ċaħdet li kienet ili batet il-pakket fil-fat il-pakket sabitu martu kmini it-tlieta fil-odu fil u tellatu fil-kċina u ħalitu fuq il-mejda. Kienu għal-ħabta tas s-sieta għar nofsenar kien Filip Ċini wasal id-dar miċxol u martu għatlu l-irċifa pakket għal martu qatlu li ma kienieċ ili batit il-pakket ċini id-deċida li jiftu għoddim martu stess un-neputi tijaw ta' tmin snin. Ma li fetaħ il-pakket, f'nofs il-ktib kienem għatta wires u batterija, kien f'dan il-moment li l-bomba splodiet. Nifmu u koll li sarit fitxija mill membri tal-Explosive Ordinance Disposal fl-appartiment li għandu ċini f'buġibba u fil-karavan tijaw fl adira